Permezz ta' ftehim li ġie ffirmat bejn l-Awtorità tad-Djar u MiDirect, bank ieħor Malti se jibda joffri l-opportunità lill-klijenti tiegħu biex jaċċedu għal garanzija offruta mill-iskema New Hope. Din l-iskema qed tagħti tama ġdida lil dawk il-persuni li ma kienx jirnexxilhom jiksbu polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja minħabba li fil-passat kellhom xi mart jew ibatu minn kundizzjonijiet mediċi jew inkella li għandhom xi diżabilità u għaldaqstant ma setgħux isiru sidin ta' darhom. Din l-iskema qed toffri alternattiva sigura lil banek Maltin biex is-self mitlub mill-applikant ikun jista' jingħata mingħajr ma jintefa' l-ebda riskju fuq il-banek jew il-qraba tal-benefiċjarju. Bħalissa l-Awtorità tad-Djar qed toffri garanziji li fin-nuqqas ta' polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja tkopri s-self sa massimu ta' 250,000 euro fuq proprjetà li tintuża bħala residenza primarja tal-benefiċjarju. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li minn din l-iskema li daħlet fl-2021 diġà bdew jibbenefikaw in-nies. F'din l-iskema għandna diġà madwar 8 benefiċjarji u permezz dan l-arranġament qegħdin nistmaw li dawn in-numru ħajkun qegħdin jiżdiedu. Il-kap eżekuttiv tal-grupp MiDirect Arno Dennis qal li l-bank huwa ħerqan li jaħdem mal-Awtorità tad-Djar biex aktar nies jingħataw l-għażla li jsiru sidin ta' darhom. It's very important that we give people with medical illness or past records this opportunity, and this is very much aligned with the MiDirect's purpose, which is to help clients grow their money and build safely their financial future. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li wara li ġiet introdotta din l-iskema, il-ħidma tal-Gvern baqgħet għaddejja sabiex l-iskema tkompli tissaħħaħ.